L-umorizmu, il-ħin flimkien u s-sens ta' familja huma tliet elementi kruċjali li għandhom isawru l-ħin tax-xogħol tal-ħaddiema fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Hekk qalilna Charles Grima, Chief Assistant Rescue Officer fl-Istazzjon ta' Tifi tan-Nar ta' Ħalfar, li tkellimna miegħu fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Pumpiera. Jiena bħala karriera ta' 18 sena kif rix mill-iskola mort naħdem fil-Fire Brigade tal-Airport, kont maintenance section u dejjem kont xtaqt nkun iktar fuq il-linja u iktar attiv. Fil-najtijiet kien ħarġet l-applikazzjoni biex diffeta ta' Civil Protection u kont applikajt. Minn dakinhar ma ħares lura u ilu kwart ta' seklu jaħdem u javvanza mal-protezzjoni ċivili. Ix-xogħol mu faċli xejn u ħafna drabi dawn il-ħaddiema jiltaqgħu ma' sitwazzjonijiet ta' ħajja jew mewt. Jiena li tal imbagħad hija fejn ikun hemm tfal żgħar u fejn darba kelli esperjenza kera li kelli mmur fuq tarbija li tilfet ħajjita. Dik tibqa' waħla miegħek. Iżda bħal kull xogħol ieħor iseħħu wkoll momenti li jnislu tbissima bejn il-ħaddiema. Is-Sur Grima huwa magħruf għas-sens umoristiku tiegħu għaliex minkejja huwa bniedem serju ħafna fuq xogħlu huwa wkoll ċajtier u dejjem jara kif jolli l-moral f'sitwazzjonijiet ibsin. Spontanjament staqsejnieh jaqsam magħna wieħed minn dawn l-episodji u semma każ meta darba daħlet sejħa l-għajnuna ta' qattus li kien waqaf ġibjun. Spjegalna li mal-ewwel daqqatajn der li ma kienx hemm ilma u talab kollega tiegħu jinżel b'sellum. Li ma kienx nafu li qegħdin fuq biċċa isa blata fejn li veru kien hemmhekk 20 cm. U kif mixa dan ġiex passi tlieta sab li niżel saqon u fl-ilma. Dar fuq għalhekk taf tkejjel inti wkoll qed nussa kif qed hemm ma inti xarrabniex lili. U il-qattus ironikament speċjali tala waħdu. U spjegalna li tkun xi tkun is-sitwazzjoni jagħmel appunt li l-uffiċjali ma jġorux id-dwejja u l-istress tax-xogħol magħhom id-dar. Fil-fatt wara kull biċċa xogħol jinġabru flimkien ma' mejda u b'tazza kafe f'idhom jiddiskutu dak li jkunu għaddew minnu biex filwaqt li joħorġu t-tensjoni jaraw x'għamlu tajjeb u x'seta mar aħjar. Waħda anke mir-raġunijiet li il-Fire Brigades iħobbu ħafna 24 hours straight huma biex inti tibni grupp li tkun qiegħed magħhom. Li ma tkun taf fejn bniedem jispikka u fejn bniedem mhux daqshekk jispikka, kulħadd għandu l-linja tiegħu u inti tipprova tisfrutta x-xift li jekk inti bniedem iktar jiffoġġett tisfrutta iktar hemmhekk u l-oħrajn ittallagħhom bil-mod għal magħhom. Imma li tkun qatta ħafna ħin flimkien mhux tħalta xift qasir, issibuha tajba wkoll li n-nies jitkellmu bejniethom u jkollu l-esperjenzi u l-affarijiet jaqsmuhom iktar flimkien għax jiġu qishom bħala familja żgħira tax-xogħol. Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Pumpiera, One News jirringrazzja lil dawn il-ħaddiema għax-xogħol professjonali tagħhom u li ħafna drabi jirriskjaw ħajjithom biex isalvaw tal-oħrajn.